Ejnumu bil-wifqa nkantaw fl-imkien mis-sirna. Intilmu lej dak hu ismek ma taqsamx il-glorja tiegħek maħar faħrek. Intilmu lej dak hu ismek ma taqsamx il-glorja tiegħek maħar faħrek. Intilmu lej dak hu ismek ma taqsamx il-glorja tiegħek maħar faħrek. Intilmu lej dak hu ismek ma taqsamx il-glorja tiegħek maħar faħrek. Halleluja li-Re tarit u sidi. Halleluja għal-nazzjonijiet u l-popli kantaw tifjir. Halleluja li-Re tarit u sidi. Halleluja għal-nazzjonijiet u l-popli kantaw tifjir. Jista jaħsibni midnu huwa biss id-dem ta' Kristu. Jista jfejjaq il-matul huwa biss id-dem ta' Kristu. Dan għal-mafrajn rajin huwa biss id-dem ta' Kristu. Dan l-appell għal-minajn huwa biss id-dem ta' Kristu. Abja pass il-ġejt bitbajja issa fejn kull mezzi urġedej huwa biss id-dem ta' Kristu. Oh, the blood of Jesus is enough for me. Yes, the blood of Jesus is enough. Oh, the blood of Jesus is enough for me. Oh, the blood of Jesus is enough. Nirringrazzjakom ulej. Kellimna issa bil-kelma li Edwin ħajjipriedka. Imma mhux nismawha biss, imma nagħmlu xi ħaġa biha wkoll. Ejja kellimna. Kristu Sidna nitolbu.
Okay. Għal darbohra grazzi li qegħdin magħna u li għamiltu l-kuraġġ li toħorġu u nfakkarkom biex tibqgħu bil-maskla waqt li tkun għadin tpaċċu, waqt li qegħdin bil-qiegħda qegħdin separati biżżejjed li tistgħu niżlu ftit, ma meta tqumu jekk jogħġobkom arġaw il-bsuqa. Jiena ħan inżaħħa biex nipriedka. Jekk tridu tkunu tafu l-affarijiet li qed nagħmlu barra dan is-servizz, morru kibmalta.org u hemmhekk issibu d-dettalji ta' meta jerġgħu jibdew l-attivitajiet differenti. Nfakkarkom biss li fid-29 ta' Awwissu li jkun is-Sibt iż-żgħażagħ u anke intom li qed tisimgħu dawk li għandhom 20 l-isfel jistgħu jinġabru flimkien hawnhekk, xorta rridu nħallu Jeff sa' 3 ir-ruħ, ġifieri ara kif ħatamilha. U ħajkollhom movie night hawnhekk biex jieħdu pjaċir flimkien, okay? Dika taż-żgħażagħ. Il-pija l-affarijiet l-oħra kollha li qed nagħmlu kollox bħalissa qiegħed online jew qiegħed fi break. Għalhekk morru kibmalta.org. Bħalma tafu spiċċajna l-ittri ta' Ġwanni u iddeċidejna li nagħmlu dak li aħna ngħidulu one-off. Ġifieri priedka bejn ħaġa u oħra. Il-ktieb li ħanaraw li jmiss ħanieħdu peress li għamilna l-ewwel it-tieni tielet ittra ta' Ġwanni, ħanieħdu l-ktieb ta' Ġuda u Ġud u inkomplu bih meta imiss. Ma nafx mbagħad nerġa' ngħidilkom iddeċidejniex li nibdew il-ġimgħa d-dieħla jew il-ġimgħa d-dieħla se nagħmlu l-tifkira flimkien. Mela, illum qed ħanagħmel messaġġ speċjali ma' messaġġ fl-istess ħin ħanagħmlu għax ġejt motivat minn ħadd ieħor naħseb fuq din il-ħaġa u nindirizza. U għat l-aħjar mod li nindirizza huwa billi nagħmilha fi priedka. Kemm il-darba tilkom issa naħseb smajtuni ngħidha kemm il-darba kemm milli nagħmel il-priedki online peress li fuq Facebook tittihom titlu sirt nagħtihom titlu. U it-titlu tal-lum huwa ħanajdu hekk doppju. Għandi wieħed bl-Ingliż take God seriously, bil-Malti ejja nieħdu lill-Alla bis-serjetà. U mhux isna nemnu falla imma mbagħad ma jimpurtanix kif ngħixu. U t-titlu ieħor iqaf mid-da. Aħna hawn Malta għandna ma mhux Malta biss għax kollum kien, skont kif tikklassifika id-da. Forsi Malta għandna iktar da fejn nsemmu lill-Alla u fis-servizz ta' qabel meta priedkajta bl-Ingliż ġie xi ħadd qalli għal meta xi ħadd jidaj bil-Madonna ħażin, mhux ovvja li ħażin. Inti kif tista' twaħħal f'ħadd ieħor jew tidaj f'ħadd ieħor li mhux qiegħed anke li titkellem fuq ħadd ieħor li mhux qiegħed miegħek ukoll ħażin, aħseb wara tidaj b'ismu. Waqt fl-aħħar mill-aħħar Marija hija Om Ġesu. U għaliex għandi taħsbu li Alla ħajħu pjaċir jiena nuża dan il-klim, imma dan huwa il-mandament biex aħna issa meta nisimgħu kultant tuħux l-isem Talla fil-batalja u fil-vojt kif jgħiduh il-mandament. Imma jiena rrid impoġġih mod ieħor, tużax l-isem Talla ħażin. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak li jfisser hemmhekk tużax l-isem Talla ħażin. Hemm ħafna modi kif nużaw ħażin bħalma ħanaraw issa iktar il-qudiem. Imma ħanibdew billi naħsbu daqsxejn fuq l-isem. Aħna meta ħadd titweled tarbija, l-ewwel ħaġa li naħsbu x'sa nsemmuha din it-tarbija, u l-isem huwa importanti. Pereżempju, ħanti aħsbu daqsxejn. Jekk tisimgħu isem, x'jiġi f'moħħkom? Jekk ngħid Adolf Hitler, x'jidħol f'moħħkom? Okay? Ġifieri ma l-isem hemm assoċjat ħafna affarijiet, mela minna ħal-oħra, jekk ngħid Mother Teresa, x'jidħol f'moħħkom? Okay? Ġifieri l-isem huwa importanti.
Aħna iż-żajra tagħna, Sera, żajra insomma, 30 sena, imma tibqa' żajra tagħna, konna semmejniha minn għalina għamilnila eżem sabiħ Sera N. U kieku tafu kemm il-diskussjoni kelli magħha biex tneħħi Len minn isimha. U kull darba rrid ngħidilha, Malta ma tistax tibdel ismek, pajjiżi oħra forsi tista', ma f'Malta ma tistax. Mela dik Len hemm ħatibqa'. U qabel kienu l-ID card, ma nafx tiftakru x'buċċiet minnkom, li tgħidilhom kienu jiktbulek. Illum le, illum li għandek fuq ir-reġistru jiktiblek, u allura kitbula Sera N fuq il-kard, u ma tix tuża l-ID card, ħabba li hemm N fuq isimha. L-isem jibqa' miegħek għal omrok, importanti. U fl-istess ħin il-mulej meta qal tużawx ismi ħażin. Mhux sempliċiment l-isem, inti mhux sempliċiment tuża Edwin ħażin, għax tajt Edwin, għax tajt Edwin, imma il-kunċett kollu. Lala qed issemmih, Lala, mhux ġifieri għax tajt l-isem biss, il-lut kienu ishom ġebdu daqsxejn tgħiduli ma dawka ma biss kienu jippruvaw jgħiduh l-isem anke biex jiktbuh, u jekk ikollhom il-pinna u jiktbu l-isem Talla, dik il-pinna ma jużawiex iktar biex jiktbu affarijiet oħra. Għax la kitbet isem Alla, mela ma tistax tikteb affarijiet oħra. U kultant meta rajta dejjed kos hekk aħna nġorru l-isem Talla. Nistgħu nagħmlu affarijiet oħra, nistgħu dan il-ġisem li ġie mifdi bid-dem ta' Ġesu Kristu nużawh f'affarijiet oħra, jiġifieri kollox titħares. Jiena inħoss li l-Alla għandna noħduh bis-serjetà. Kieku verament nifmu lill-Alla minu x'għamel, it-testament l-antik biex urina Alla kemm muqaddis, kieku verament naċċettawhom u nifhmuhom dal-affarijiet, jien niggarantilkom jiena li ħajjitna tinbidel mill-lejl għan-nar. L-isfortuna hija li ħafna nies jemnu f'Alla imma fl-istess ħin ma jonorawx. Ma jonorawx, anzi juruh disonur. Jiena niftakar meta kont l-iskola u konna nkunu ħammorru xi excursion. Is-Sur Mas kien jiġi jkellimna u biex jipprova li noqogħdu bravi kien jgħidilna nara ngħidilkom. Issa qodu bravi, għax li bsillu uniformi. U jekk tagħmlu xi ħaġa ħażina, l-isem tal-iskola ħajbati. Ġifieri kulħadd jieħu pjaċir ismu, isommu f'ċertu livell. Anke tkun qiegħed tissapportja tim tal-futbol u tagħmel xi ħaġa ħażina, tafu lil min iwaħħlu multa? Mhux lin-nies li jagħmlu xi ħaġa ħażina, imma l-football club li dawk in-nies kienu libsin il-flok tagħhom. Jiġifieri jekk inti iżżomm ma' xi ħadd u tmur il-ground u tkisser xi ħaġa u tagħmel ħażin, il-klabb tiegħek peress li kont libes il-flok tagħhom jeħel multa. Jiġifieri d-dinja taf jiġifieri kif tipproteġi l-isem, imma sfortunatament aħna li nissejħu Kristjani dina isna insejnija. Esodu kapitlu 20, vers 7, jgħidlek. La semmix isem il-mulej Alla tiegħek fil-batal. Għax il-mulej ma jħallix bla kastik li l-min isemmi jismu fil-batal. Issa fil-batal mhijiex kelma li nużawa, imma jekk ikollok tispjega. Semmix l-isem Talla, tużax l-isem Talla, tużax l-affarijiet li huma assoċjati ma' Alla fil-vojt, għal xejn. Mhux sewwa. Okay? Ma kif aħna nużaw l-isem Talla? Mela, jiena nħobb ċertu kliem u tiskanta kemm titgħallem mid-dizzjonarju. U għarrajt, id-dizzjonarju mhux qiegħed hemmhekk biex taqrah minn qoxra sa qoxra, imma qiegħed hemm biex tużah u jiena nużah ħafna. U llum ħafna faċli, għax illum tittajpja blubb u titlalek il-tiftikira, tifsira. Imma
Jekk tmur fuq l-Oxford Dictionary u tagħmel Jesus, l-ewwel waħda li titla' mhux it-tieni l-ewwel xi tfisser? Xi fisser l-isem Jesus? Jgħidlek ħanqargom l-Ingliż l-ewwel. An exclamation of surprise. Ġifieri l-isem Jesus qiegħed hemmhekk għalihom daw. Biex meta jiġrilek xi ħaġa tagħmel Jesus. Ġifieri an exclamation of surprise. Jew dismay. Meta jiġri xi ħaġa, oh Jesus. Ġifieri dak ifisser li sema lihom. It-tieni il-fundatur tar-reliġjon Kristjana. Daqshekk jikkalkulawh l-isem araw kemm sar li l-isem ta' Kristu, l-isem ta' Ġesu għal kumplament tad-dinja huwa sempliċement exclamation. Tajda bil-Malti exclamation. Li inti jekk jiġrilek xi ħaġa tajdu. Aħna diffiċli biex wieħed jispjega u x'inhu da swearing bl-Ingliż. Imma jiena nemmen li da huwa li tuża affarijiet ħanajdulhom sagri, affarijiet li huma ta' Alla u tużhom ħażin. Tużhom bla reverenza, ġank jekk ma tużhomx ħażin, jekk tużhom bla reverenza ukoll ħażin. Aħna sfortunatament donna bħal isna ħadna l-injection aħna l-Maltin, bħal meta tuħu l-injection, issa bħal nistennew il-vaccin għal COVID-19. Bħal issa kulħadd jibżam il-COVID-19 qiegħed, ġifieri nħares lejkom hekk isni qed nara xi ħadd ħajsraqni kulħadd bil-maskla. Pierre qabel is-servizz qal li t-tfal tagħna ħajjikbru, jaħsbu li l-ħalq xi ħaġa pastaża, xkull kbar kulħadd jattaħalqu qiegħed. Imma aħna isna ġejna inoculated ta' xi ħadd tagħna injection biex ma nagħtux każ meta nisimgħu lil Alla. Nisimgħu l-isem tal-Alla użat ħażin. U ovvjament nużaw ħafna espressjonijiet li jużaw l-isem tal-Alla mingħajr ma biss inkunu qegħdin naħsbu fuq Alla. U hemmhekk qed tagħmel ħażin. Issa, tgħidlix li jidda huwa li tuża l-isem tal-Alla f'xi kliem oxxen, imma da huwa li tuża isem Alla ħażin. Okay? Importanti li dik nifhmuha. U kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż hemm ħafna kliem li llum donna biddilna biex nużawhom flok nużaw l-isem tal-Alla. U minn għalina li b'daqshekk aħna tajbin. Illum pereżempju l-espressjoni stara fuq il-medja ħafna OMG, oh my God. Issa, għal darb'oħra, meta inti qed tuża espressjonijiet bħal daw u tuża l-isem ta' Alla, jiena nemmen li Alla mhuwiex jieħu pjaċir. Jekk film, pereżempju, ikun fih kliem sesswali, jagħmluh 15. Tittaqbes 15 biex taraħ. Jekk film ikun fih kliem pastas, jagħmluh li tittaraħ mal-ġenituri. Ġifieri r-rata tiegħu inqas. Ġifieri aħjar titkellem fuq is-sess milli tidaj. Ġifieri xi ħaġa li d-dinja qiegħda tagħmel. U ma rridux inħallu aħna dawn il-ħafna films li naraw. Desensitizers, kif naqbad ngħid. Isna bħal meta nagħmlu il-danaw, il-likwidu biex noqtlu il-germs. Fimta minna xejn likwidu nħossu all-right. Dawn il-films iġaluna naħsbu li jisma' all right, mhijiex daqshekk gravi li xi ħadd tisemmi l-isem tal-Alla jew kliem pastas. U meta darba kien hemm xi ħadd li saqsa lil daw id-diretturi, imma għalfejn tużaw dan il-kliem. Għallhom għax irridu nkunu taf xiex realistiċi. Għax in-nies hekk jitkellmu. U jekk ma nagħmlux hekk, ma niħorġux il-film li hu realistiku u veru tal-biki imma bikija
ir-realtà. U bħalma għad, mhux l-isem jiena l-mara tiegħi jisimha Silvja. Silvja tfisser għandu jkun għal-mument insejt, ma warda fid-deżertu. Tiegħi ismi tafu x'fisser il-ħabib Sinjur. Ara ma jfitlilkomx tiġu fuqi, ġifieri, ma l-ħabib Sinjur. Jiena ifisser, l-isem jista' jfisser ħafna affarijiet, imma xemm wara l-isem huwa importanti. Jekk inti qed tuża Edwin mingħajr ma nafu għal min qed tirreferi, ħadd ma ħajti każ, imma qed tuża Edwin u qed tirreferi għalija, issa mhux sempliċiment l-Edwin, imma l-karattru tiegħi u l-istess jiġi falla. Aħna tismaħħa il-ħin kollu. Jekk xi ħadd jagħmellek xi ħaġa, wara l-servizz tal-Ingliż xi ħadd fuqi. Għalli allura jekk xi ħadd joħroġli bil-karozza u ngħid gonzi, ħażin. Issa, kultant ipoġġu f'pożizzjoni n-nies daqsxejn diffiċli. Għal min ma jafx minnu gonzi, ovvjament, kif wieħed insomma, ma nafx, għax kienet jirreferi għal li kien Prim Ministru jew li kien isqof, ma naħseb għal l-isqof qed jirreferu. Imma jiena ngħid, imma lix għandek tuża jekk stess xi ħadd ħariġlek jew xi ħadd ġara ħaġa jew il-qazzu bajk, għajt it-tort tiegħi u mhux twaħħal u tuża lil ħadd ieħor. Jiena laqas li tuża iżem gonzi, ma naqbel li hija tajba. Aħseb wara tuża isem Alla. Fl-aħħar mill-aħħar ġien ismajtu xi ħadd kont jisammar jolqod subaj u jgħid il-Elvis Presley. Ma jagħmlux hekk in-nies hu. Iwaħħlu falla. Kif tiġri xi ħaġa ħażina, jeħel Alla. Jekk l-affarijiet jiġu tajjeb imbagħad jien iffurtunat. Mhux Alla għeni. Aħna rridu noqogħdu attenti u nipproteġu l-isem ta' Alla. Jiena nejr kultant għal-Musulmani u kif jipproteġu l-isem ta' Alla u tal-Profeta Muhammad. U nirrispettom għal daqshekk, għalfejn għax jekk jagħmluha b'sinċerità qed jirrispettaw dak li jemnu fih. Ovvjament hemm l-estrem. Jiena niftakar meta kien hemm wieħed li għamel xi kartun tal-Profeta Muhammad, u ovvjament nikkundanna, imma l-Libja li ma kellhomx jaqsmu l-Knisja hemmhekk marru Musulmani li għamlu dawn il-cocktail Molotov, bombi u tefawhom lill-Knisja. Konna għandna kemm xtrajnilhom minibus u karozza. U ovvjament il-minibus u l-karozza ġarbu l-ħsarat bin-nar. Tgħidli ma dawk x'għandhom x'jaqsmu msiekem, mhux huma għalluha, imma biex jipproteġu l-isem biex ħadd ieħor ma jerġax jagħmel hekk, juru r-rabja tagħhom. Aħna fejn uruha ir-rabja tagħna meta nisimgħu lil xi ħadd jidaj. Jew forsi nitqulu lil dak li jkun. Qed intuħ lil Alla dak li jistħoqlu. Mela, tinsultax. Ukoll ma nużawx lill-isem tal-Alla f'okkażjonijiet differenti. Inkunu qed nagħmluha ta' ipokriti. U fl-istess qed nużaw l-isem tal-Alla ħażin. Għandikom eżempju. Koppja li ma jmorrux Knisja, Malta, ikollhom tarbija u jgħidu irridu nagħmluha. U jmorru jagħmluha. Forsi ħabba l-ġenituri, ħabba l-kultura, jien naf u jmorru jagħmluha. Jidru qudiem il-qassis tistaqsihom ċertu mistoqsijiet, daw qed jirrisponduh, u x'inhu ma jagħmlu? Qed jidħqu balla. Mhux veru, dak li qed jgħidu lill-qassis li ħajrabbuha u li mhuwiex veru. Imma fl-istess ħin qed jagħmluha. Jiena li hemmhekk m'intix tonora lil Alla. Tgħidulix, imma aħna mhux Kattoliki, m'għandix taqsam. Int fejn int u inti x'int, għar li temmen falla, mbagħad ma temmenx falla, sew. Għar, aħjar ma temmen xej. Għax jekk ma temmen xej, jiena niggarantilek, jekk ma temmen xej u ma temmenx falla, għandek kundanna inqas minn dak li jemmen falla, imma mbagħad ma jonorax il-Alla għal dak
li ju. Aħna, jinnaf naħseb min għalina, jew ħafna, speċjalment f'Malta, min għalihom li għax jitolbu qed jagħmlu pjaċir lill-Alla. U Alla qala għalilhom nismakom, għal-talb tagħkom, is-sawn tagħkom. Ma tarax jaħnuħu pjaċir bli qed tagħmlu. Tafx nieħu pjaċir bih jien? Għallu, morru warawa f'Iżajjak, Minister Żball, kapitlu 58. L-istess aħna, illum nemmen jiena, jekk bniedem qed jitlob, sempliċiment biex jitlob, biex forsi semgħu xi ħadd, jew biex ma tnikżux il-kuxjenza, hemmhekk ukoll qiegħed tiddiżonora l-isem ta' Alla. Ejja ħarsu fl-ewwel Korintin, kapitlu 11. U hawnhekk għandna eżempju sabiħ ta' Pawlu l-Apostlu qed jurina xi tfisser mhux l-oġġett imma l-ħsieb warajh. Ara l-ewwel Korintin kapitlu 11, vers 23 jgħid hekk. Għax jien ħadd mingħand il-mulej, dak li jien ukoll tajtkom li l-mulej Ġesu f'dak l-istess lejl li kien ittradut ħal-ħobs. Wara li għadt il-ħajr qasmu u qal, ħudu kulu dan hu ġismi li hu maqsum għalikom. Għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll qabad il-kalċi wara li kielu qal dal-kalċi u r-rabta l-ġdida f'demmi. Għamlu dan kull darba li tixorbuh tifkira tiegħi. Għax kull darba li tiklu dal-ħobs u tixorbu dal-kalċi tħabbru mewt il-mulej sakemm jiġi. Għalhekk, kull min jiekol dal-ħobs u jixrob dal-kalċi tal-mulej mhux kif jixraq, ikun ħati tal-ġisem u d-dem tal-mulej. Iżda ħajarbel il-bniedem lilu nnifsu u mbagħad ħajjiekol minn dak il-ħobs u jixrob minn dak il-kalċi, għax min jiekol u jixrob mhux kif jixraq, jiekol u jixrob kundanna għalih innifsu billi ma jarafx ġisem il-mulej. Jiġifieri, jiena ngħidilkom anka il-mod ta' kif inżommu tradizzjonijiet tagħna, is-superstizzjonijiet tagħna, kollha qegħdin hemmhekk u qed mhumiex jagħtu unur lill-Alla kif jistħoqlu. Ħaġa oħra li nużaw lill-isem tal-Alla ħażin aħna biex nintimidaw lil ħaddieħor jew biex naqblu ma' dak li qed ngħid jiena. Għax Alla għalli hekk. Illum saret moda li xi ħadd jiġi fuqek u jgħidlek għax Alla qalli u tajt inti Alla għallek u Alla ħajajdlek affarijiet li huma kontra il-kelma tiegħu. Ġifieri ma nużawx l-isem tal-Alla biex nimbuttaw u nollu lilna nfusna. Fil-passat l-isem tal-Alla ntuża għal ħafna affarijiet, pereżempju l-iskjavitu fl-Amerika. Dawk li kienu jemnu fl-iskjavitu kienu jużaw il-Bibja biex jgħidu wara Alla ma kkundannax l-iskjavitu. In-Nazzi fil-Ġermanja u kollu zaw il-Alla biex inatfu ħalli jkunaw dinja aħjar. Apartheid f'South Africa. L-avvanz tar-reliġjon, u ifmuni sew hawnhekk, l-avvanz tar-reliġjon, mhux l-avvanz ta' Musulmani, tal-Kristjani, tal-Buddisti, ir-reliġjon. Kulħadd juża l-isem tal-Alla biex iħaxxen butu. Il-Kristjani fi żmien telqu mill-Ewropa u marru jokkupaw ħafna postijiet madwar id-dinja, l-Amerika, l-Awstralja, l-Indja u postijiet oħra, għalfejn f'isem Alla. Biex supposti waslu r-reliġjon u l-nies ġaluhom li jsiru Kristjani. Il-Musulmani għamlu l-istess. Ġifieri mhux ir-reliġjon, għalfejn, ir-reliġjon hu xi ħaġa li hija tal-bniedem. Mux ta' Alla. Alla m'għandux reliġjon, Alla relazzjoni għandu. U kemm gwerer saru f'isem Alla, u l-Inkwiżizzjoni f'isem Alla, u l-Crusades f'isem Alla, u kemm saru affarijiet u kollha jsiru f'isem Alla. Dik hija għalija xi ħaġa fejn qed nuża l-isem tal-Alla ħażin. Mela kif jiena sa naqbad l-isem tal-Alla u nużah sew. Ovvjament irrid noqgħod attent.
u nkun selettiv fil-klim tiegħi, speċjalment meta nuża affarijiet, ħanajdilhom hekk, affarijiet sagri. Irridu noqogħdu attent mhux biss biex ma nidawx. Aħna forsi li qegħdin hawnhekk nħares lejkom qatt ma smajtkom tidaw, imma ġifieri mhix qed nippritka lilkom għax tidaw. Forsi min qed jismani fuq il-kamera bħalissa, fuq il-Facebook jew jara recording, forsi qed iħossu qed jgħid għalija qed jgħid u x'nista' nagħmel biex ma nibqax nida, issa ngħidlek, tibżax. Imma aħna ħafna drabi ma nidawx fis-sens li nużaw l-isem tal-Alla ħażin fil-kliem, imma xorta nagħmlu affarijiet li l-Alla ma jieħux biex bihom u li qed nagħmluhom fismu. Okay, ġifieri noqogħdu attenti. Noqogħdu attenti wkoll ma nużawx kliem li l-bniedem biddel biex jagħmilhom xejn aħjar. Jien naf bl-Ingliż pereżempju tajt gosh, ħafna kliem li aħna nużaw li ma nindunawx li hemm Alla. Bil-Malti għandna ħafna kliem li hemm Alla fih. U tiġix tgħid li nużawhom ħafna drabi mingħajr ma veru naħsbu f'Alla. Ġej għada, jekk Alla jrid, u niggarantilek jiena li kull min jgħidha mhux veru qed jaħseb u jgħid jekk Alla jrid, imma aħna dik hija l-espressjoni tagħna, dik ngħidu, jew illa imnalla ġejta. U kemm naħsbu f'Alla imma meta ngħiduhom dawn il-kliem. F'ħajja t'Alla, Alla ħares u l-ħin kollu sejrin biha. Kieku qed nużawhom b'mod sew, reverent, iva tajjeb, imma ħafna drabi ma nużawhomx hekk, nużawhom biss bħala espressjoni. Ġifieri veru li ma nidawx, aħna li qegħdin hawn ġew forsi nħossuna, ma xorta nemmen li għandna bżonn noqogħdu attenti kif nużaw l-isem tal-Alla. Ħaġa oħra li rridu nagħmlu hija rridu nieqfu stand up for his name. Għal darb'oħra wara l-pritka tal-Ingliż, ġi xi ħadd qalli allura tisma' xi ħadd jgħid twaqfu. All right, ma rridx naqbad ngħidlu iva, ma jmurx iwaqqaf xi ħadd jitaħ xi xeba', imma sa ċertu pont, nistgħu rridu nuru id-disapproval tagħna u jekk għandek ċans xi ħadd li twaqfu. Għalli veru, għalli kien hemm wieħed għalli beda jidaj. Għalli peress li kien ħabib tiegħi għatlu isma' ma jixraqlekx ta' dan il-kliem. Joħroġ minn fuq, ma għallu taf minn ikraħ. Għalli u dar fuq għalli veru għandek raġun, għalli ma nafx kif joħroġ dan il-kliem. Ma nafx kif joħroġ. Kif joħroġ dan il-kliem? Kif tista' inti tajt kif joħroġ dan il-kliem? Timmaġinak qiegħed mommok u missierek u tajt l-istess affarijiet li tajt fuq Alla u da lill-ommok u missierek? Ma naħsibx jiena, ma naħsibx. Tal-Ingliż ma semmejtix, imma jien missieri kien wieħed minn dawk li kien bil-Malti Allani jitkellem, għax kull jekk mhux forsi kull kelma kull tnejn irid jidaj. U anke meta jitħaq. Dik is-sabiħa, irrabjat forsi nifhimha, imma jitħaq. U xorta irid jidaj. U għal xejn kont ngħidu, kien jgħidlax ma nafx li qed nidaj, ngħidlux ma tafx. Kont ngħidlu meta jkun hawn tsija soru ma tidajx, toqgħod attent. Ħaġa tal-iskantament, Issa, aħna nafu Alla jieħu x'pjaċir, jew le bil-kliem tagħna huwa ċert li bid-dama jieħu x'pjaċir. Fil-ktib ta' Levitiku hemm storja ta' waqt il-gwerra u fil-ġlied kien hemm wieħed li da bisem il-mulej. Tgħidilna l-Iskrittur. Levitiku kapitlu 24. U ħanaqra minn vers 11. Levitiku kapitlu 24. U bin l-Izraelita da bisem il-mulej u seħtu u ġibuh għand Mosè u ħallewh fl-assa sakemm jurihom x'jgħid il-mulej. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu
vers 14. Uħorġuh barra mill-kamp lil dak li da. U ħalli dawk li semawh iqedu jdejhom fuq rasu. U l-ġema kollha tħaġġru. U int kellem lill-ulit Iżrael, għajdilhom, kull min jisħet lill-Alla tiegħu jitabba bid-dnubu. U min jidaj bisem il-mulej jagħtuh il-mewt. U tħaġġru l-ġema kollha. Kemm il-barrani, kemm il-pajżan talli jidaw bisem il-mulej jagħtuh il-mewt. Ġifieri veru, illum inħarsu lejn l-Iskrittura u nafu li Alla ma jridx. Aħna wkoll rridu nkunu sinċeri, bl-azzjonijiet tagħna ma nkunux ipokriti. Meta nkunu ipokriti u nilabuha ta' Kristjani, jiena nemmen ukoll qed nużaw l-isem tal-Alla ħażin. Qed nipprova nidher li jiena Kristjan, imma fl-istess ħin ħajti f'ċertu postijiet tirrifletti li jien Kristjan, f'ċertu postijiet mbagħad free for all, nagħmel li rrid. Jiena wkoll nemmen hemmhekk li maħniex nieħdu lil Alla fis-serjetà u qed nużaw ismu ħażin. Jekk jien nissejjaħ Kristjan, jien qed nissejjaħ b'isem Alla. Araw x'qal Pawlu f'Titu kapitlu 1. Titu kapitlu 1. Għal minu safi, kollox u safi, iżda dawk li huma mniġsin u ma jemnux, xejn mu safi, iżda moħħhom u l-kuxjenza tagħhom ukoll imniġsin. Vers 16 simgħuha. Jistqarru li jafu l-Alla, imma l-opri tagħhom jiċħduh billi huma nies ta' min jobodhom u ma jobdux u ma jiswew għall-ebda emil tajjeb. Jiena ngħidlek dak li temmen int u dak li tagħmel huma konsistenti, li tagħmel jirrifletti, li temmen, kieku jkollhom jarrestawk u jakkużawk li inti Kristjan. Sa jsibuk ħati, dik jaraw daqsxejn, sa jsibuk ħati li inti Kristjan. Jistgħu jgħidu inti Kristjan għax, jew jgħidu li għedha mhux Kristjan tax, ara kif qed jgħix. Dik li rridu inħarsu lejha aħna. L-Iskrittura tgħidilna Ġesu fil-fatt, għal mhux kull min jgħid mulej, ħajmur il-ġenna. Ġifieri hemm nies li qed jużaw l-isem tal-mulej u sejrin l-infern. Mela rridu noqogħdu attenti fil-kliem tagħna u noqogħdu attenti wkoll anke bl-azzjoni tagħna. Issa, il-mistoqsija hija imma jiena li nidaj. Jiena li meta nirrabja joħorġu li dan il-kliem. X'nista' nagħmel biex ma nagħmilx hekk? Debħal tas-sigaretti. Ħafna nies ipejpu u meta tkellimhom fuq is-sigaretti jgħidulek nixtieq naqtagħhom, imma ma jaqtawhomx. U da l-istess. Meta titkellem ma' xi ħadd ġeneralment se jgħidlek nixtieq ma nidajx imma meta jtellawhom li taqbiżli. Mhux veru, ħafna minn nies hekk, almenu n-nies li nkellem jiena hekk jgħidu. Ġifieri, mela x'sa nagħmlu biex aħna nieqfu minn dan? X'sa nagħmlu aħna bħala nazzjon Malti biex nitnatfu mid-dan? Aħna ġejjin hawnhekk jiena u Silvja fil-karozza dejjem naqbdu xi diskussjoni xi argument u qed nitkellmu fuq il-liġi, taf inti, il-gvern għamel liġi il-bes maskla xteħel €50. Mbagħad qabdu ma' Fern għax qal nirrakkomandalkom tilbsu l-maskla. Imissu qal nordnalkom tilbsu l-maskla. L-aħħar mill-aħħar ix-xewqa li inti tilbisha l-maskla mhux biex ma taħilx il-€50, imma biex tipproteġi lilek u l-dawk ta' madwarek. Dik hija x-xewqa. Ix-xewqa tal-Alla meta tal-kmandamenti l-istess kienet li dak li jkun ma jagħmilx dak li hu ħażin. U jiena nitkellmu Silvja qalt li allura Alla falla għax għattilha il-bniedem hekk tagħmillu liġi jiksirha għax hekk nafu aħna. Jien mhux se noqgħod ngħid ħanilbes il-maskla għax ħanipproteġi lili nnifsi. Jew ħanilbes il-maskla għax hemmhekk hemm pulizija ħdejk. Ħatamilha żgur.
Ma tajtx mhux sa nikser il-liġi għax inħobb il-liġi, mhux sa nikser il-liġi għax nibża li ninqabad. Alright, hemm eċċezzjonijiet, jiġifieri, mhux qed ngħid li kulħadd jaħseb hekk, ma l-maġġoranza tal-bniedem ekku. Il-bieraħ rajt film jismu The American Gospel. U dal-grupp ta' Amerikani għalu skużawna dinja li tajnikom Vanġelu ħażin. Vanġelu fejn nipritkaw il-moralità aktar mill xi ħaġa oħra. U dan issa hawnhekk nixtieq nintroduċi lil Ġesu. Imma kif? Ara, mela, wieħed minnhom qal għalfejn nidimbu aħna. Tafu għalfejn nidimbu? Għax inħobbu d-dnub. Għax dak li nagħmlu, jekk qed nagħmel xi ħaġa ħażina, għax inħobba dik il-ħaġa. Għal-ovvja, that's the only reason. Għalhekk biss, aħna nidimbu għax inħobbu id-dnub. Issa, imħabba tista' telliba biss mhux bliġi għax hekk hemm xi ħaġa tħobba. Il-liġi mhux sa żommok għal ħaġa waħda hemm li ħatibdilha imħabba ikbar. Jekk issib imħabba ikbar, dik ħatwarraba. Jekk jien għandi pupa mkisra, imma l-unika pupa l għandi ħanħobba. Immek xi ħadd itini oħra isbaħ, sa warraba u ħanżomm l-isbaħ. Alla tant ħabb lill-bniedem li bat li s-Sidna Ġesu Kristu biex imut fuq is-servi palina. Trid tieqaf tuża l-isem tal-Alla ħażin. L-unika mod kif bniedem kapaċi jieqaf mhuwiex li tgħidlu hemm kmandament, mhuwiex li tgħidlu jekk tidaj fil-pubbliku ħateħel multax fil-fatt f'Malta, teħel multa suppost jekk tidaj fil-pubbliku. Le. L-unika mod kif bniedem sa jobdi lill-Alla huwa billi jaraf lil Ġesu l-imħabba tiegħu, idaħlu f'ħajtu u dik l-imħabba sa tgħinek li ma teħux ismu fil-batal jew fil-vojt. Bija xejn ta' mhux jgħinek, tista' mhux tipprova u tista' mhux tipprova tidgħem il-sienek u tista' għax ma tinbidilx minn ġewwa ħajbqgħu ħirġin dak il-kliem. Ġesu taf x'qal mill-fom joħroġ dak li hemm fil-qalb. Mela l-importanti huwa li tbattal qalbek mill-imħabba għad-dnub u timla qalbek bl-imħabba ta' Alla. U meta tagħmel hekk inti u mbagħad waħdek ma tibqax tuża kliem ħażin, waħdek ħatamel ħiltek biex inti lill-Alla toġbu. Pietru qal u semma l-isem, għal mebda isem ieħor taħt is-sema li bih nistgħu insalvaw. Aħna kultant il-Vanġelu ma nipritkawx sew, iktar nipritkaw x'għandek tagħmel u x'm'għandekx tagħmel, milli sempliċement nibatuk għand Kristu. U ngħidulek mur għand Kristu. Emmen fih. Emmen aċċetta l-imħabba tal-missier li bat lil Kristu. U kif tagħmel hekk? Hemmhekk ħajtek ħatinbidel, hemmhekk ħatkun tista' taqta' il-kliem ħażin, hemmhekk ħatkun tista' tgħid jiena ħanejx ħajja li tonora lill-Alla u mhux toħodlu imma tagħtih. Hemmhekk jiena nkun verament qed nemmen fl-isem tal-Alla. Hemmhekk inkun verament qed nonora lill-Alla u tibżax. Kif taqbad tonora lill-Alla, kif taqbad tħobbu u tħalli l-imħabba tiegħu tfur minnek, int tieqaf tidaj. U xejn mhux se jgħinek ħlif Ġesu f'ħajtek. Dik hija l-risposta li nista' nagħti. Għax bis-saħħa tagħna bħala bnedmin maħniex aħna ħankunu kapaċi. L-Iskrittura tagħmilha ċara li ħadd minna mu kapaċi isalva lilu nnifsu. Huwa biss permezz tad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Xi ħadd qal li meta bniedem jagħti d-demm isalva 3 ħajjiet. Ġesu ta' demmu u salva mhux 3 ħajjiet ħafna. U mhux hekk biss,
Għadu jisalva l-lum u għadu jrid jisalva lilek jekk inti ma tafux. Qed jistennik murandu tgħidlu aħfirli ta' kull ma milt, idħol f'ħajti u imlini bimħabtek ħalli tbattal minni l-imħabba għad-dnub. Dak l-unika mod. L-ebda mod ieħor minti sa tirnexxi. Aħna naf jiena u jiena bniedem bħalkom li kontinwament rrid immur għand Ġesu. U għalhekk rajna fl-ittra ta' Ġwanni, jekk tajdu li ma tibdimbux giddibin intom, imma għannavuk, mux jienet najda di, Ġwanni, jekk tajdu li intom ma tibdimbux giddibin, imma għanna avukat li u fidilu ġustu jaffrinna tunubietna. U fl-ittra ta' Ġwanni rajni kemm il-darba. Jekk tħobbuni, żommu l-kmandamenti tiegħi. Mhux jekk tibżaw minni, żommu l-kmandamenti tiegħi. Mhux biex ma nitfakomx l-infern, żommu l-kmandamenti tiegħi. Imma l-imħabba lejn Alla ħatejna inżommu mhux biss dan il-kmandament għadda, imma wkoll il-kmandamenti kollha li jeżistu fit-Testament il-ġdid. Ħanonqsu, da żgur li ħanonqsu. Da żgur. Da jinnaf, jekk aħna nqablu nfusna minn strument, għanna Marku ġina sa taraw hawnhekk jitilaw doqqu l-kiterra. Kemm il-darba tittuna l-kiterra, Mark? Għajli. Kull darba qabel id-doq tiċċekkja ix-tunat, ux veru. Ma tistax tħallija, jien niftakar fi żmien, ħafna żmien ilu, meta xtrajt kiterra u bat indoq il-kiterra, qatt ma kelli widna l-mużika. U kont indoq u għaddiju it-tuning, sakemm darba ġi, ma nafx tiftakru, xoħut minnkom forsi tiftakru, l-isem David Flanders. U għalli, kif samani jisajr, għalli Edwin, għalli dik il-kiterra għandha bżonn tuning. U għamil li t-nejnek, u bat il-lat kem differenza, kem ġiet sabiħa. U niftakar, meta id-darba ta' wara li ġi, ġabli dak iż-żmien kienet kaxxa daqshekk. U kont nagħmilha qudiem il-kiterra u notir ding bil-labra biex nittjuna. Għax qatt ma stajt nittjunja b'widnejja. Imma u aħna l-istess, aħna l-istess. Bħal pjanu, kultant irridu niġu tunati. Issa, kiterra tittir tunan kważi kull darba li tuża. Pjanu, darba kultant. Mhux waħad ċorta fid-dinja laqas. Imma għaw minna aħna kiterra u rridu tuning every day. Anka t-temp jaffetwa. Kiterra anka t-temp jaffetwa. Sħana jew kesħa taffetwa. Ekku kien hemm l-umdità taffetwa. U biċċiet minna hekk magħmulin. U biċċiet minna isna pjanu. Kultant għandna bżonn tuning. Imma rridu għadik. Xejn ma ngħidlek jien. Nagħlaq billi narġa' nappellalek. Aċċetta l-imħabba ta' Alla, għax dak li huwa importanti. Aċċetta lil Ġesu bħala l-mulej u s-Salvatur f'ħajtek u tara kif il-kmandamenti bħalma tgħidilna l-Iskrittura ma jibqgħux tqal għalfejn għax tkun tħobb xi ħaġa oħra iktar minnhom. Dik li tittamel. Xejn u aktar minn hekk. Ejn nitolbu. Missier, aħna nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek, nirringrazzjawk li minkejja li aħna nies li naqgħu u nikstru l-liġi. Inti ħabbejtna u bat lil-libnek Ġesu din id-dinja biex imut għalina. Nirringrazzjawk. Nirringrazzjawk li aħna llum dak li nagħmlu ma nagħmluhx biex inti ddaħħalna l-ġenna, ma nagħmluhx biex insalvaw, ma nagħmluhx biex ikonna l-punti miegħek, iżda nagħmluh għax inħobbuk. Ejna mulej, ħalli nħobbuk bil-mħabba li inti ħabbejtna biha. Int tajt ħajtek. Ejna ħalli aħna nagħtu ħajjitna lilek ukoll. Sobdan fis-isem Ġesu Kristu. Amen. Nqumu bil-wifqa, nkantaw l-ħaranja fl-imkien.
Mulajtina l-kuraġġ biex l-onaraw l-isem tiegħek mulej. Ġesu, inti vera risposta għal-problemi tad-dinja kollha. Ejja nkantaw flimkien. Nitlaq kollox jien. Ġesu la kollox għafijax iċċejkin għan intella bruħ il-qodosin kun naf li tijaj għal Ġesu la kollox minnek mixtri b'dem aziz aħinni bil-grazja tijek u safini il-tmiġis itla kollox itla kollox għalik sid imbirek itla kollox. Sing it in English. I surrender. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Bil-Malti l-aħja. Itla kollox itla kollox għalik sid itla kollox. Mulaj ma'kom imbirkek.